Għal-ewwel darba f'50 jum minn mindu daħlet l-imxija tal-coronavirus ma kien l-ebda każ pożittiv ġdid. Minkejja dan ir-riżultat pożittiv jibqgħu l-appelli tal-awtoritajiet tas-saħħa biex ma nserħux moħħna u nżommu il-kawtela sabiex inkunu preparati għal meta u jekk tiġi t-tieni mewġa ta' din il-pandemija. Rridu noqogħdu attenti dik il-ħidma li għamilna kollha flimkien, il-kollaborazzjoni li kellna mill-pubbliku għal miżuri li għamilna, rridu nibqgħu insegwuhom ħalli bekk aħna nkun nistgħu propju nelbu wkoll is-sitwazzjoni tas-second wave li jkollna. Il-deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa ħabbar ukoll li 33 persuna oħra kienu konfermati infejqa bit-total ta' persuni li fiequ huwa dak ta' 282 persuna. Ċimħabbar li t-tibdil fil-miżuri imposti ma jistax iseħħ qabel ma jgħaddu ġimagħtejn fejn ma jkunniex persuni li ttestjaw pożittiv. Intant Net News saqsa lill-Ministru tas-Saħħa dwar dan il-perjodu ta' 15 il-ġurnata. Ġifieri mhux minn mindu kellna 0 cases, imma minn mindu it-transmission rate jew ir-reproductive rate kif jgħidula tkun tali illi aħna nafu li anka kieku kellha tmur fl-ar tagħha situazzjoni li nifilħu nikkontrollaw. Ġifieri issa qegħdin noqorbu li dawk il-15 il-ġurnata meta naslu għalihom jekk ġranet li ġejjin jibqgħu n-numru kif huma nkunu nistgħu nibdew inħarsu biex inneħħu l-miżuri, xi miżuri minn dawk li għamilna. Tul il-konferenza tal-aħbarijiet is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmen Gawci ta' tħares lejn dak li kien ġara fil-perjodu tal-influenza Spanjola fejn fost l-oħrajn tenniet li meta l-miżuri imposti dak iż-żmien kienu rilaxxati, it-tieni mewġa qatlet aktar nies mill-ewwel waħda. Kien innotat ukoll li 60% tal-każijiet f'Malta huma rġiel filwaqt li 40% kienu nisa. Jidher il-medja tal-età tan-nies pożittivi hija bejn il-20 u l-35 sena. Il-Professur Gawci ħeġġeġ biex l-anzjani jevitaw li joħorġu barra u jiltaqgħu man-nies. Aħna dejjem inkomplu nżommu l-anzjani li jibqgħu jkunu protetti. Għaliex meta aħna nafu li jekk inti jkollok anzjani jew inkella nies li għandhom mart kroniku, li jekk jaqbadhom dal-virus għandhom iktar ċans li huma jkollhom komplikazzjonijiet u anke mewt, hemmhekk aħna rridu nkunu żgur li dawn nibqgħu nżommuhom hemmhekk li jkunu protetti. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika rikonoxxiet il-fatt li l-każijiet dejjem qed jonqsu, iżda fakkret li hemm diversi każijiet li mhux qed ikunu magħrufa kif in-nies mhux qed jersqu biex isirilhom it-test. Fil-fatt hija reġgħet ħeġġet lill-pubbliku biex jekk wieħed iħoss sintomi iċempel fuq in-numru 111.